Ġie mniedi il-kalendarju għas-sena 2019 imħejju minn Joe Ketkuti, il-preżentatur u producer tal-programm Marċu Bandalori fuq Net FM. Dan il-kalendarju huwa wieħed infittex minn bosta dilettanti tal-banet u l-marċi f'pajjiżna. Il-programm Marċu Bandalori li jixxandar kull nhar ta' Ħadd fis-6 ta' filgħodu fuq Net FM ilu jixxandar għal 17-il sena sħaħ mingħajr interruzzjonijiet. Interessanti l-fatt li s-semmija ta' dan il-programm f'dawn l-aħħar xhur żdiedu b'mod sostanzjali. Marċu Bandalori qed ikompli jservi ta' vetrina għal gażini tal-banda u pjattaforma għal marċi moderni kif ukoll storċi ta' kull xorta. Joe Ketkuti jittama li permezz ta' dan il-programm ikompli jwassal lil Maltin u Lawċin kollha it-tajjeb u sabiħ li għandhom il-banet tagħna. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija irrikonoxxa l-fatt li t-tradizzjoni tal-festi f'Malta hija waħda importanti hekk kif taqqat l-irħula flimkien. Wara diversi żjarat li għamel matul dan is-sajf fi bliet irħula Maltin fejn kellu l-okkażjoni li jiltaqa' ma' diversi persuni, Adrian Delija nnota li qed jiżdied in-numru ta' żgħażagħ involuti fil-festi. L-attività kienet indirizzata wkoll mill-MP Nazzjonalista Francis Zammid Dimek kif ukoll miċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media.Link Communications Pier Portelli. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm ukoll il-Viċi Kapijiet tal-Partit Nazzjonalista David Aġus u Robert Arrigo, kif ukoll diversi deputati u uffiċjali oħra tal-Partit Nazzjonalista.